مالا انا لول مستيدن اسبرت مانا للفاني بولي لكتشرر في الونيفرسيتا تاع مالتا يعلم الانجليز كيف كول ماجيشن لوزيونيستا فاني لونيت الكاراتي اكت تاع لوزيونيستا كيف بيرو انا يدك لونيت اكسبرت اكسبرت هات مو اكسبرت دالا فاريت هو فينومن فينومن سو مت سي على فينومن هو سو جيت لي ميمش ليميتد يو مت ساش تستوديا يا كنت تستوديا الانجليز ام فوق ايش تستوديا اما البارا نورمال ميمش ليميتد لا بدو الاسم مي بري هات مو اكسبرت jiena ili nistanajt fuq mal-erbajn sena affaxxinat bis-suġġett u għaliex in-nies jemnu qed tifhem u s'issa ma sibt l-ebda evidenza li hemm xi ħaġa paranormal. Issa meta ngħidu par skużani ma rispondetekx il-mistoqsija fuq il-maġija. Litlek naqra biex inkompli ma li qalu ta' qabli. Għalija paranormal hija xi ħaġa li ma tobliġ ir-riġijiet tax-xjenza kif nafuhom issa. Issa, għalli jiena u ħafna nies bħali ġifieri m'aħniex konvinti li hemm xi fenomeni li jiksru dawn il-liġijiet tax-xjenza. Qed tifhem? Pereżempju, nsemmilek il-gravità, hemm il-gravità li oġġett ma jibqax fl-arja, all right, jekk titilqu jinżel x'hemm il-liġi tal-gravità. Issa dejna m'għandniex evidenza li ħadd qatt kisira l-liġi tal-gravità. Ovvjament, hekk inti tkun f'dinja f'pjana differenti l-liġi tal-gravità ħadd taħdem differenti, ma xorta hemm qiegħda, qed tifhem? Ġifieri sissa m'hemm l-ebda evidenza. Fil-fatt jiena huwa jiena president taqda li għamilna challenge. Challenge zaħir għax il-fjuro biss, għal-min jikonvinċina li għandu xaqawit paranormali li jew jqara l-moħħ, jew inkella jċaqlaq l-affarijiet moħħu, jew bassar il-futur, ġifieri. Tajjeb ngħidu mela li aktar tard ukoll matul program għandna intervista ma' Medium ma' Natal Vella li interessanti wkoll se tkun għandi s-li huwa xettiċi bħalek. X'kienet il-mistoqsija tiegħek għax insejt fuq il-maġija? Inti bħala magician, għadek speċi tippratika l-maġija? Għadni ħafna involut, nieħu gost nara nies bħala Leandro oħrajn żgħar li qed iżommu din il kif naqbad il-legacy Malta. Leandro għandu ovvjament nies fil-familja, għandu nannuħ li kien u bużna nannuħ ukoll iżvero. Li kien magician u sabiħa li qed tinżamm anke aħna fl-qda tagħna għandna ħafna żgħar li qed iżommu din l-arti għax fil-fatt hija arti. Il-maġija m'għandix x'aqsam messaġġ mal-paranormal għax hija teknika ta' kif toħloq illużjoni bħal m'għandek fiċ-ċinema, mhux veru, ċ-ċinema toħloq illużjoni u l-maġija toħloq illużjoni. Ma marriċ impaxpax ħafna, bħalissa jien. Bħalissa għadni għaddej m'għaddix nagħmel x'oż qabel ovvjament imma għadni nivvinta nikteb nippubblika mmur konferenzi barra ġifieri nagħmel lecture. Għadik attiv sew. Għadni attiv, imma mhux daqs qabel fis-sens ta' commitment ta' filaxijiet u hekk. L-aħħar domanda Vanni, inti għad li inti persuna xettiku dwar il-paranormal. Issa nixtieqek tikkummenta dwar dal-każ jien dil-ġimgħa tkellimt ma' persuna u speċi meta sar jaf dan li se nagħmlu suġġett tal-paranormal waqt il-programm għal l-esperjenza tiegħu. Esperjenza li wkoll sa ċertu punt fiha xtomot. Dan bażikament kien id-dar madwar 8 snin ilu u kien jgħid fil-kxina u ċempel il-telefon ovvjament wieġbu u kienet ommu. Wara li għamel xi 4 minuti jitkellem magħha dan tela' fuq fil-kamra tiegħu u jsib li ommu ma kienx barra però kien qed taħsel fuq. Speċi alla ma, alla kif jista' jkun inti kont titkellem fuq it-telefon sa ftit snin ilu u s-sedaw. Għalfu jien speċi ma ċempilx id-dar. Jina stejjer bħal dan ma nistax nispjega għaliex, għax aħna ma nistgħux nibbażaw fuq aneddoti, fuq stejjer, aħna nibbażaw fuq evidenza. Jiġifieri dawn hemm ħafna stejjer, issa kemm minnhom huma miżinterpretazzjoni, il-bniedem il-moħħ tiegħu forsi jistgħidilna aktar aħjar Bernard għax minn psikologu, però għandna ħafna affarijiet li fil-moħħ tagħna li jinterpretaw l-affarijiet hemm dak li huwa subjective validation pereżempju, qed tifhem kultant ninsew ċerti affarijiet il-memorja tagħna mhix reliable għal xejn. Minn kif naħsbu aħna ġifieri, qed tifhem. Ġifieri aħna fuq stejjer ma nistgħux nibbażaw. Għax stejjer jista' bidem jgħid li any story, għandna storja seħibna hawnhekk. Ġifieri ma nistax, jiena rrid nara l-evidenza. U evidenza s'issa qatt ma rajt. Tifhem ġifieri fuq stejjer ma nistax nitkellem. Tifhem għax inti trid tara l-evidenza nkella. Imma x-xettiċiżmu mhijiex xi ħaġa li hija attitudni biex titkessaħ ta' ġifieri, jien nixtieq li nara l-evidenza, nixtieq nemmen. Ija iktar metodu biex ta' twassal għal-verità. Ma tkellimt ħafna jien. Grazzi Vanni, aktar mistiedna għandna lil Kevin Falson. Kevin Falson huwa awtur żagħżugħ u jikteb diversi kotba fosthom kotba spiritwali. Kevin, kif bdiet l-ewwel xi ġadwari, kif bdiet l-imħabba għall-kidba? Ifhem, jiena kont xettiku ħafna ġifieri l-ewwel tip li ktibt, somma t-tieni wieħed kien biex nipprova
inwassal xi oppożizzjoni dwar dak li hemm miktub fil-Bibja. U għall-ewwel bdejt inħares li l-Bibja minn mod dubjus ħafna sewwa. Allura kelli dan il-proġett waħi illi nipprova nagħti ċertu evidenza lin-nies imma ma rnexxilix ilalix, ilalix meta ippubblikaj dan il-ktieb. Indunajt illi fih għamilt ċertu żbalji għaliex ovvjament il-proġett ma waqafx hemm malli ppubblikajt l-ewwel malli ppubblikajt it-tieni ktieb, komplejt nidħol iżjed fil-fond fil-Bibja mhux issax fil-Bibja biss imma f'ħafna skritturi oħra. U bdejt ninduna li hemm affarijiet oħra illi m'hemmx għalfejn ikun hemm evidenza u ħaniqafgħu bil-mistoqsija ħalli nibda antik xi ħaġa ħanespandi daqsxejn. Mela, meta ngħidu paranormal, fuq il-paranormali għad dan il-programm sewwa, meta tajt paranormal, ovvjament hemm l-oppost tiegħu, hemm in-normal. Mela, ħantik żewġ kelmiet differenti. Hemm l-eżoteriku illi jarah kulħadd, u hemm l-eżoteriku illi biex tarah titfittxu u tħaffer għalih u jekk issibu tifqa' moħħok biex ngħid tagħmel ħafna brainstorming. Sewwa. Issa ħafna mill-mitweġibiet li ser issib mhux neċessarjament iddaħħalhom ġo magna biex tara kemm huma veru dawn affarijiet ira li x-xjenza hija man-made u qiegħda f'dinja tridimensjonali. Allura għandha limit bħal moħħ, il-moħħ bravu ħafna, imma huwa tridimensjonali, allura ħajfalli dan. Issa da qed tidħol fis-sfera int illi il-moħħ ma jistax jaqba' tar tagħha. U dan nagħti tort jiena lis-sistema. Issa s-sistema għandha eluf ta' snin is-sistema. Mela x'għamlet is-sistema? Tatna żewġ affarijiet, tatna żewġ choices. Mela tatna l-exoteric dak li jidher. U l-ezoterik dak li ma jidhirx. Issa l-exoteric għaltilna illi dak li kollu li qed tara. U l-ezoterik dak li ma tarax ma jeżistix. Tajjeb. Dan is-sistema l-awtoritajiet mela x'għamlu bih dak li ma jeżistix. Imma għaliex hemm ċertu nies dak li ma jeżistix fil-fama tiegħek xorti jarawh? Daw in-nies għandhom xi poteri straordinari? Ovvjament, ovvjament. Dak kulħadd għandu, da mhux daw in-nies li għandhom din il-kapaċità biss jistgħu jarawhom, inti tista' tarhom, inti tista' tagħmel affarijiet illi ovvjament ma temminhomx. Imma once li tibda tagħmel practice ta' dawn l-affarijiet tipo meditation, out of body t-esperienza, eżempju, ruħ toħroġ minn ġol ġisem, jiena għamilta din jiġifieri, u naf li hija veru, ovvjament, illa għaliex kelli esperjenzi. Mela, is-sistema x'għamlet biex tagħmilna lilna? Is-sistema dittaħbel evidenza kollha. Eżempju, jekk inti tħares li l-Bibja, f'kull edizzjoni dejjem sa ssib xi ħaġa differenti. Mela, is-sistema l-awtorità dejjem qiegħda taħbi. Illa għaliex once illi l-bniedem jiskopri kemm huwa veru powerful, li jiħarness jekk ċertu capabilities, eżempju bħal healing, eżempju naf minnu healer ukoll. Ikollu ċertu sħana fidu u ifejqek minn xi ħaġa eżempju, aw affarijiet huma naturali, eżempju bħal cancer illi il-Dipartiment tal-Mediċina jgħidu illi l-kanser qatt ma sabux fejqan, mhix veru. Il-fejqan tal-kanser ilu hemm għadhom ma skoprewx. Għaliex ma skoprewx? Għaliex id-dinja immexxija minn power u minn business. Sewwa, kif tfejqu l-kanser? Mela trid tixrob l-ilma. Għandek ċertu ammont ta' ilma li trid tixrob. Trid tiekol ħafna ħaxix. Sewwa, u trid tagħmel l-eżerċizzju. Imma dan mhux paranormalin biex inti kaffariet xedha taħbi is-sistema minnha fl-aħħar l-aħħar is-sistema hija immanipolata. Mhix minn dawk il-gvernijiet illi naraw fuq it-television, minn dawk ta' wara. Illi jiġbdu l-ispak. Sewwa, eżempju, il-Papa dak li nara fuq it-television li jivvjaġġa l emmolaw dak mhux veru jikkmanda l-Knisja. Li jikkmanda l-Knisja dak li jgħidulu il-Black Pope, il-Ġiżwit, il-Ġeneral Ġiżwit, illi dan jiktarah assis normali. Imma u jagħti l-ordnijiet u jekk ngħidlek jekk nidħol fil-font illi jekk noħroġ minn hawn żgur jiġu l-Pulizija għalija biex jarrestawn mis se nidħol fil-font ġifieri, għaddejn affarijiet xokkanti fid-dinja illi min jaqra l-aħbarijiet ta' kuljum min għalih illi dan huwa updated.
għax jaf xinu għaddej. L-ewwel nett l-awtorità qiegħda tikteb l-aħbarijiet. Jiġifieri l-aħbarijiet ittielek li ma tix torik qed taħbilek kollox. Dajjek jiena korrott mhix se nippubblika li jiena korrott, għall-istess fil-paranormal. Il-paranormal in-nies mhom jagħmilu jiena niskanta kif għadna. Najdu illi isma asnaf min jieni jiena, asnaf li hemm ruħ ġofi hija mhix ovvja li rwieħ jeżistu jaħasra mela d-darġi sem se jimxi. Mingħajr l-essenza li hemm ġofi. U hemm ħafna nies li jgħidu li Alla ma jeżistix. L-ewwel nett tista' semmih xi trid, pokar minnu l-Alla dik hija enerġija. Sewwa jiena nsejħela the one infinite energy. Illi mhix f'dan l-univers qiegħda, fis-seba' universi li jeżistu. Alla li jekk trid issemmilu sejjaħlu Alla. Ejja temm, jekk taqbad dil-enerġija kollha, il-kontenut ta' ġofija hija Alla. Alla hija ġofika x'int għandek enerġija. Il-plastik li jgħu, dan l-istruttura, il-television jinnaf kollox. Kollox il-ħwejjeġ dak huwa kollu magħmul minn duality oneness li huwa Mother Nature u Father Consciousness. Xamintix spunt żgħir ieħor dwar paranormal sewwa. Rex inet naqbes minn ħaġa l-oħra biex niprofa nfihem ilha li x'ħin limitat, suġġett vast u kumpless bħal da ma tistax tispjegah minnej u tippretendi l-innies se jifmu sewwa. Mela, il-bniedem f'din il-ħajja kurrenti minn għalih li x'ħin imut il-ħajja se tispiċċa. Mhijiex veru. Ilha li x'il-ħajja fiżikali se tispiċċa, ilha li x'ir-ruħ meta tinkarnaw. Sa tibmanifesta ruħa f'ġisem ta' d-demmu l-laħam, itkun edha t-esperienza in order to ascend to higher level, sewa. Issa, xieġifiri dan? Meta bniedem ikollu jgħidak li jgħidu l doni jew jaf ipenġi, jina tal-lim timpenġi, ma mort timkien impenġi, u nis jgħidu li l-istrina x-don għande. Ok, don, ma dak ġibtu miegħi minn previous life. Sewa, fejn jiena forsi konċi artist. Eżempju, n-nies illi jibatu minn transgender issue. Jgħidu l-om illi jem jinnaf hemm xi ħaġa f'moħħhom biex tiffunzjona, le, dik hija natura. U għal xi jibatu minn dan l-issue. Illa li x'huma fi previous life. Eżempju, jinnaf nagħmlu mod persuna ta' male gender. Illi hu qed iħossu li għandu jilbes ta' mara. Fi previous life hu setta kien mara. U hemm dak l-attachment fi previous life illi ruħu mhix qed tħossha komda f'dan il-ġisem ta' raġel issa. Ovvjament ix-xjenza ma tistax tapprovhom, illa li x-xjenza tgħidlek dak li ma tistax tmiss tkejjel u tiżel dak ma jeżistix. Olet kif issa tlu aktar tard ukoll dwar dan is-suġġett. Mela, aktar mistiedna għandna l-Anton Grasso. Anton, diversi nies meta jisimgħu bismek, ovvjament kwad jaf li inti awtur popolari ħafna, però ħafna nies ismek jisu. Isu sinonimu ma kodba tal-biza. Kodba xikultant li għajmu ċertu frustrazzjoni. Minu eżatt Anton Grasso? Anton Grasso u għadnidem eżattament 100% l-oppost tal-awtur. Jena għabdilem sensittif ħafna. Nis joġbu għun il-annimali nħobbom ħafna. Il-weġġa malajr, nħualija malajr, għallan nipprova l-ħattijħor. Jekk fost li m'għandek tfaħħar bniedem ma jfessirx li għandek tmaqdru. Fil-kitba l-opposta kollox, jiġifieri se ssib kull ma trid fil-kotba tiegħi. Sadiżmu, masokiżmu, ġen il-ktieb il-ġdid nittama qabel jinżel issa pariju dis-sena jismu ġen fl-aqwa tiegħu, jiġifieri joħroġ aktar tard dis-sena. U għal kull minuta kollox jaqaf il-kittieb. Forsi jibqa l-bniedem. Bniedem mingħajr il-kittieb l-awtur mhux xejn muħadd. X'inhi kien hemm xi ħaġa li tatni xi ħaġa f'ħajti hija l-ktieb. U nogħżu nħobbu anki jekk m'iniex imħajjer inkopli nikteb aktar, ma naħseb tul karriera ta' 40 sena. Ħossni kuntent li fil-makabru fl-istorja tal-biża, fil-letteratura tal-waħx, għamil dak kollu li xtaqt li. Li rrit namel għax joġobni s-sujġett, għax inħoss ċerta affinità bejni u bejn l-istejjer, il-kodba li nikteb. U anki jekk ma nibqax nikteb, l-awtur jibqa' moħbi fija, l-awtur ma jispiċċax anki jekk ma jibqax jikteb.
veru li jismi jibqa marbut, jibqa sinonimu, jibqa muwaħħal mal-kidba tal-biża. Imma mhux biss xogħlijiet tal-biża, għandi xogħlijiet tul dawn l-erbgħin, jiena kelli 22 sena meta ħriġ l-ewwel tip illum għandi 60. Jiġifieri kif għedtlek, karriera ta' 40 sena fejn kull sena ktieb jew tnejn dejjem ittawwal minn fuq l-iċkaffa tal-librerija ta' ħanut. Hemm nies li litteralment jieħdu gost meta noħroġ ktieb u jikkuntattjawni u jgħidu li ismoħroġ ieħor, nkun għaddi kif frixt wieħed. Hemm oħrajn li jekk naqra l-Evanġelju wkoll ma ninteressom, xex nibqa' lihom marbut din hija t-tip ta' mentalità li teżisti. Pajjiż żgħir li once li waħduk ma' xi ħaġa li jiena nħossni kuntent ħafna li mwaħħad magħha l-makabru, mistejjer tal-biża. Inti persuna wkoll tibża ħafna nibża ħafna. Nibża ħafna. Għaliex? Ma tistax ma tibżax mill-mewt. Jiena l-mewt inħares lejh bħala proċess li twaslek għalih il-ħajja. Issa, ironikament, l-bint hemm twelet biex jgħix, ma għaliex għandu jfittex il-ġustizzja fil-mewt? Għidli x'in il-ħajja, spjega li x'in il-ħajja. Kif hawn nies li mingħajr ma jagħmlu xejn jiġihom kollox tad-deb, u hemm min jistinka jaħdem jażaq. Jo jażaq filma, ma jiġi ħtajjeb xejn, jitlef kollox. U jgħidulek il-mewt l-unika ħaġa ġusta fil-ħajja, x'jifieri jew il-mewt jew il-ħajja. Għana twilidna biex nejxu, ridu mmutu. Imma x'jiġifieri tfittex il-ġustizzja fil-mewt, għax il-qija l-ħajja mhix ġusta. Anton rigward il-paranormal. Paranormal għalija. Hija xi ħaġa li m'għandekx tweġiba loġika liha. Vanni ftit ilu semma l-ballun, il-ġibda tal-gravità. Ftit tolli ballun jerġa' jinżel għax il-qawwa tal-gravità tiġbdu lura fid-dinja. Jekk il-ballun jibqa' tilha l-fuq hemm xi ħaġa mhux normali. U l-paranormali huwa dak li ma tistax tfissru loġikament. Moħħna jiġifieri, moħħna jaħdem minn qasam sa qasam f'kull ħaġa li nagħmlu, f'kull ħaġa li naħsbu, f'kull ħaġa li naraw. L-apparizzjonijiet id-deriet irridu ntuhom dera li jifhimha moħħna. Is-sant il-qaddisin dawk li għamlu jiġifieri jtuk viżjoni ta' xi ħaġa li m'intix tara, li ma tistax tara. Issa, il-paranormali huwa dak li inti loġikament m'għandekx tweġiba normali għalih. Allura jidħol fi sfera oħra. Jiena ma ngħidx li l-kanser jiġifieri tkellimna fuq affarijiet jiġifieri interessanti kollha kemm huma. Però ma jitlux fil-qasam tal-paranormali għalija. Jena qas nemmen fil-reinkarnazzjoni, per eżempju. Jena ma nemmix li jekk bniedem ħoss tendenza raġel li ħossu affeminat ma nħoss li kwistjoni ta' ruħ li mhux komda f'ġismu għax qabel kienet ximkien ieħor u qabel ħassit iktar komda lura titfittex libsa ġdida. Le imma jena għandi l-idea tiegħi ġifieri ma naqbilx ma hekk. Ma naqbilx anqas fuq il-kanċer jista' jitfejjaq kanċer, jiġifieri x'kanċer ikun għax hemm diversi tipi ta' kanċer, jiġifieri ma nafx jiġifieri għax tixrob l-ilma tixolbu kulħadd, imma ma nqis xejn paranormali fil-kanċer jiġifieri huwa proċess, jiġifieri bniedem irid imut. U lil il-mewt beżżana ħafna. Għal dal-fatt, għax kieku bnidem jalqajnej hu jorqod, ma hemm proċess li wasal għall-mewt. Hemm proċess, hemm mitbatija, hemm luġieħ, hemm il-fatt li bniedem li ma naqbel qatt ma tabib. Jew net hemm modi u modi kif titkellem ma' pazjent, għax bnidem isir pazjent meta jidħol l-isptar jew meta jmur jara tabib, allura hemm mod u mod, u għedlek, jien sensittiv ħafna. Jien ma naqbel qatt ma xi ħadd li jgħidlu l-bniedem ħares leħ, jgħidu inti fi żmien tliet xhur oħra tala għajnejk għall-aħħar darba għal il-ħajja. Għidli x'jibqa' fil-bniedem meta tneħħilu t-tama. Inti tgħix temmen li għada jasal, għada jisbaħ. Meta jgħidlek għada mhux ħajisbaħ.
introduċu l-aħħar mistieden ukoll li għandna magħna il-psikologu Bernard Caruana. Bernard, smajna l-għant insemmulek u grazzi li naqgħod magħna ukoll. Għandna diversi nistgħu ngħidu femijiet differenti miż-żgħażagħ u l-esperti preżenti inti mill-enti ta' psikologu. Kieku kellek tagħti definizzjoni qasira ta' tal-paranormal. Ma tantx hemm affarijiet tista' żżid ma' dan li ntqal għax intqal ħafna affarijiet, però meta qed nitkellmu fuq paranormal, para qed titkellem around, jiġifieri outside kif spjegaw ta' qabli barra normal. Jiġifieri in-normal huwa dak li naraw kuljum, dak li aħna nexu kuljum, dak li nosservaw. Il-paranormal hija xi ħaġa differenti. Issa, issemmit ix-xjenza. Ix-xjenza hija għodda li nużaw. Mela, ix-xjenza aħna qegħdin nitkellmu fuq strument illi jurik illi xi ħaġa hija konsistenti, tosserva, hemm kawża u effett. Imma mhux kollox jaqa' f'dan il-passatur tax-xjenza. Dak li ma jaqax f'dan il-passatur tax-xjenza ma jfissirx li ma jeżistix. Alright, huwa xi ħaġa li ma nistgħux nippruvawh. Ix-xjenza tgħidlek di nista' nippruvaw. Imma hemm affarijiet oħra illi ma nistgħux nippruvawhom b'daqshekk. Ma jfissirx illi dawn ma jeżistux, jista' jkun il-quddiem ikun żvilupp tal-passatur tax-xjenza. Jista' jkun il-quddiem ikun hemm affarijiet li nistgħu nosservawhom għax forsi llum m'għandniex l-għodda li nosservawhom. Pereżempju, kieku ħafna snin ilu xi ħadd qal li jista' jittrażmetti l-vuċi ta' xi ħadd mill-Italja għal Malta, orajt mingħajr wires kienu jgħodduh bħala miġnun. Marconi għamilha għax skopra il-radio waves. Illum skoprejna mhux biss ir-radio waves mobile di Kevin semm enerġija, di l-enerġija kollha illi hawn madwarna, ġifieri dik hija xi ħaġa li llum nistgħu nippruvawha bix-xjenza. Ora qabel ma stajniex forsi nippruvawha. Min jaf kemm hemm affarijiet illi aħna ma nistgħux nippruvaw il-moħħ tagħna huwa wkoll aħna ngħidu li l-moħħ tagħna mhux qed nużawh kollu. Però Bernard, però hawn nies li għandhom forsi poteri supernaturali aktar minn nies oħra? Ħana lek dik kif. Jekk aħna qegħdin nitkellmu fuq jien naf pereżempju kelb jista' jara żewġ kuluri. Oraj, aħna naraw iktar kuluri. Imma hemm affarijiet oħra fl-istess spektru tar-raġġi illi aħna ma narawhomx. Aħna l-X-ray waves ma narawhomx. Ma jfissirx illi ma jeżistux. Alright, issa, jista' jkun hemm xi ħadd li forsi daw l-affarijiet jarhom? Għaliex le? Daskemm hemm nies ukoll li jaraw black and white. Ma jista' jkun hemm xi ħadd li għandu dak kapaċità li jiddetektja daw l-affarijiet. Aw qed nitkellmu fuq paranormal. Dan jitwi ħaġa jew biżmien isirek. Ma nistgħux ngħidu għax mhux mhix ħaġa studjata illi inti x-xjenza qed tistudja oġġett li se taraħ, terġa' taraħ, u allura tista' tistudjah. Dan m'hemmx individwa qed niddiskrivuh bħala paranormal. X'in aħna nistgħu nistudjaw, x'in aħna nafu li jeżisti, dak mhux se jibqa' paranormal. Dak se jsir normal. Issa, mela kieku xi ħadd tkellem fuq ir-radio waves u rajt qabel Marconi, eċetera, u bele dak forsi jitqis paranormali. Però wara, meta skoprejnihom u qed nużawhom, dak waqa' fil-kamp tan-normalità. Ok, jiġifieri meta tajt paranormali minna nifisa id-definizzjoni li mhijiex xjentifika, m'għandekx l-għodda xjentifika mhijiex biżejjed biex inti tispjega. Hemm ħafna affarijiet, pereżempju, x'jiddefinixxi miraklu. Miraklu huwa ddefinit bħala miraklu għaliex ix-xjenza ma tistax tispjega. Ta' fil-li sar, orajt għandek, imma ma tistax tispjega bix-xjenza. Orajt, u mbagħad orajt irid ikun hemm l-intervent divin ukoll li irid ikun hemm biex tgħid dan huwa miraklu, imma dik hija l-paranormal. Ħaġa li aħna ma nistgħux nispjegawha. Meta nkunu nistgħu nispjegawha, allura dik ma tibqax paranormali. Ma naqbilx ftit ma' Kevin, meta Kevin mela jsemmi isma' xi ħadd li għax kienek qabel u mbagħad raġa' twil, jekk aħna se nippruvaw nispjegawhom dawk jekk hemm evidenza, okej, però mbagħad trid tkun evidenza, mela aħna għaliex
mux daw kolla li kienu per eżempju mara qabel illum twildu u jridu siru u jridu jibsu ta' mara. Trid tiġi spjegata, meta inti tibda tispjega daw l-affarijiet se tidħol fit-trappola u hemmhekk se tibda tgħid isma' dawna huma normali u spjegabbli. Huma paranormali u ma spjegabbli. Jekk huma spjegabbli allura nridu ngħadduhom tru il-proċess forsi ta' xjenza jew tru l-proċess li jkollna. Bernard, taħseb li persuni li jbatu b'ċertu kundizzjonijiet ta' problemi ta' saħħa mentali jkunu aktar suxxettibbli li jgħaddu minn sitwazzjonijiet paranormali? Le. Bażikament min ibati b'ċerta kundizzjonijiet dak mhux paranormalità. Dik hija kundizzjoni. Mela jekk jiena imbagħad bi-skizofrenija u nara jew nisma' affarijiet illi ħadd ieħor ma jromx jew ma jismagħhomx, dik mhix paranormali, dik hija spjegata fin-normalità. Hija marda mentali, sfortunatament li jibgħatu ħafna minna dawn nies li tissejjaħ skizofrenija. Alright, jew kellha psikosi. Jekk dik nafu li teżisti, ma ngħidux dak għandu qawwiet paranormali. Jekk xi ħadd għandu qawwiet paranormali, l-ewwel ħaġa li trid teskludi huwa mart mentali, psikotiku jew mart psikoloġiku. Alright, jekk hemm dawk, allura inti tikkwestjinja u tgħid hawnhekk dik tista' tkun ġejja minn diffikultà mentali u mhijiex xi ħaġa paranormali. Meta għandek imbagħad minn naħa l-oħra, Bernard, persuni li qed joħdu ċertu mediċina, ovvjament mediċina legali, ngħidu droga eżempju, u qed tkun hemm ċertu eżempju, skużawni, allucinazzjonijiet jew ċertu affarijiet li mhumiex konsidrati normali. Dak li każ. Dik hija normalità, x'dawn huma hallucinetics, jiġifieri iġaluk tiħallucinejtja. Mela jekk din hija nsemmiħu xi ħaġa li lili iġġalni ikolli dan hallucinations, dik hija n-normi l-effett ta' dik id-droga. Jekk noħodha jien, toħod inti oħra ħadd ieħor, ġeneralment aħna ngħidu ta' ġifieri għax anke fix-xjenza inti għandek il-maġġoranza tan-nies li jieħduha se jkollhom dak l-effett. Mela dik hija n-normi l-effett ta' dik il-pjanta jew ta' dik id-droga. Nixtieq ngħid naqra kummenti x'ina insertajt u nikun xetti kullum u nixtieq ngħaddi xi kummenti fuq l-intqar speċjalment minn Kevin u minn Bernard. Il-punt huwa li veru li x-xjenza ma kienx taf ċerti affarijiet fil-passat bħalma kienet telefonija l-wireless. Imma tittarri fenomenu jeżistix, ejja jiġi xi ħadd jgħid li pereżempju il-feris jeżistu, alright ħansemmi xi ħadd il-feris jeżistu. Forsi veru jeżisti, imma s'issa m'hemmx evidenza għalihom, issa ifisser li xi darba bix-xjenza ħansibu daw il-feris, mhux bil-fors, jiġifieri kulħadd jista' joħroq. Jekk hawn bniedem, ħansemmi naqra, skużani Kevin, imma inti semmejt l-eżempju ta' out of body experience, alright, inti ta' qed jesperjenzajta. Per eżempju, kapaċi inti tissottometti għal test fejn pereżempju impoġġulek oġġett miktub fuq gwardaroba għolja ħafna, alright? U inti rnexxielek taqrah meta tkun fil-out of body experience. Hemmhekk tittestja, aħna qegħdin ngħixu f'dinja materjali. Issa kien titkellmu f'dimensjoni oħra fuq dinja oħra, dik hemm bad ħaġa oħra, ma kien titkellmu fid-dinja tagħna. U barra minn hekk rid ngħid ukoll li x-xjenza mhix man made, x-xjenza teżisti ġa, aħna qed niskopruha. Ġifier il-gravità mhux aħna vvintajnija, qed tifhem l-evoluzzjoni mhux aħna vvintajnija, aħna niskopruhom l-affarijiet, qed tifhem. Jiġifieri, tiskoprihom, mhu tiskoprihom, x-xjenza, x-xjenza ma vvintaġġ xejn. Mhix regoli bbażati fuq dak li hemm. Jiġifieri jekk inti pereżempju hawnhekk qegħdin f'Malta u x-xjenza tskopra xi ħaġa u morna x'imkien fi pajjiżi żabitat, dik il-ħaġa taħdem hemmhekk ukoll, alla vajja dak ix-xjenzat saba Malta. Nirrispondi kieport. Mela les. Mela, ma naħsibx li temmen bil-extraterrestrials daqas. L-extraterrestrials mhux kwestjoni temmen ma temmen. Le, għax biex niġi għal punt possibilità, il-possibilità li jeżistu ħajjiet oħra f'dinjiet oħra hija teoretikament possibbli. Lo stessa m'għandniex evidenza li qatt ġew fid-dinja. U diffiċli biex jiġu fid-dinja, ma nistax nħolla ta' suġġett. Qegħdin fid-dinja, ovvjament. Jiena ma qajx magħhom. Ifhem, ma nafx jekk inti qed tipprova tispjega extraterrestri li jien naf f'xi erba' saqajn jew aħdar b'xi erba' jien jew hekk. Anzi, jiena jekk jeżistu nimmaġina jiena ma f'galassja oħra ma f'galassja. Problem mhux humanoids ġifieri għax diffiċli biex l-evoluzzjoni żviluppat bl-istess mod kif żviluppat fid-dinja f'dinijiet oħra. Kevin, meta tgħid extraterrestri, x'għed tfisser eżatt għalmin forsi ma jafx x'għed tfisser. Issa extraterrestri li jkun qed tuża l-kelma il-prefix extra. Għal meta eżempju jien naf qed tgħid multi dimension. Aħna qed ngħixu fid-dimensjoni tridimensjonali sewwa.
Issaf din id-dimensjoni. Imma affarijiet li tista' tmisshom u affarijiet li tista' tipprovhom biex jenza u affarijiet hekk. Issa jekk tmur fl-astral dimension, ovvjament, mhux se tarahom b'għajnejk. Jew tiftaħ il-pineal gland, it-third eye, illi x'jenza għalkemm il-darba qalet li mhix veru, issa. Ix'min taħseb il-bniedem għandu third eye. Ovvjament, mela, meta tagħmel meta tagħmel out of body, inti tiftaħ it-third eye awtomatikament. U out of body għalmin ma jafx tfisser. Tista' forsi. Out of body inti meta nista' ngħidulhom kif jagħmluha wkoll in-nies. Din ovvjament mhix ħaġa li se tirnexxilek mill-ewwel jiena l-ewwel darba nagħmel tarnexxiet li 20 minuta. Sewwa, għax kont determinat ħafna li nagħmilha. Issa determinazzjoni li kelli ovvjament mhix f'moħħi kienet ġo qalbi. Ilha li x'is-sistema għalmitna naħsbu b'moħħna mhix b'qalbna. Inti meta titlob suppost biex titlob verbalment kif għalmitna r-reliġjon, inti titlob qalbek. Ilha li tiftaħ il-ħart ċakra sewwa u tagħmel connection mal-infinità. U tibda eżempju jsemmulek xi profeti kien ikollhom revelazzjonijiet. Once li jinti titħol f'dak il-purified state, iva. Eżempju, ħantik eżempju ċar, meta għax semma l-annimali, Skol, Bernard. Bernard. Eħe, l-annimali huwa pur. Bħal meta jitwilet il-bniedem jitwilet pur. Issa jekk tarbija, iż-żomma pura, sa 7 snin la ddaħli la skola, la ddaħli la reliġjon. Dika, tibda tara l-affarijiet, anke eżempju, babies jibdaw sejrin hekk il-ħin kollu. Tibda tarhom juppuntaw subajhom mhux għax imġienin, jew għax ara kemm huma ħelwin, jew inkella tieħdu għand it-tabib jgħidlek għax għandu imaginary friend miskin, jħassra kemm hu gustus. Mhix veru dak qed jarhom. Irrex dak għadu pur. Aħna peress li blokkjati bis-sistema bit-talim li tgħallimna, allura dawn l-affarijiet m'għandniex ċans narawhom once li tibda timmedita u tagħmel tagħmel unblocking taċ-ċakras kollha. Sewa, inti ser tibda t-esperienza dak li aħna ngħidu lu paranormal. Illi huwa normal dak, dak tagħtomlok in-natura dawn l-affarijiet u kulħadd jitwelet bihom. Mhix għax Ġesu u Samwel u Elija u Mose u hekk, daw in-nies kulħadd jesperjenzhom u jagħmilhom dawn l-affarijiet. L-annimali, ġifieri qed tgħid l-annimali huma puri, ġifieri dawk l-annimali li għalhekk jissensjaw. Huma puri dawk l-annimali dawk second dimension. Dawk second dimension qed fuq annimali oħrajn dak huma. Ġifiri, ija naqra lija ma ddoqx għal-widna li l-animali, ġifiri, huma parti minn natura huma sbieħ fil-dimensjoni tagħhom, però ma tistax tgħid li aħna għandna nkunu bħal animali, aħna anzi il-moħħ tagħna tant kiber li rnexxielna noħolġu minn dak l-ambjent animalesk stintiv biss, u rnexxielna nitgħalmu ħafna u niskopru ħafna affarijiet u ngħixu ħajja ħjar, ma rridx ngħix bħal animali. Le, mhux hekk ovvjament, imma meta tissemmi l-annimali. Ovvjament inti x-xjenza fetħet lek bib. Sewa, jiena dak għalija bib wieħed li fetħet għax fuq paranormal ħanibqa' ngħidu paranormali jien qegħdinhaw. Il-paranormal tant għandek bibin fejn tiftaħ, dan infinit da suġġett ma jispiċċax. X-xjenza x'imkien se ssib ħajt u mhix sa tippenetra, ma għandix ċans illa li xwan, imma ħafna affarijiet ma tistax tapprovhom. Ma tistax. Għax il-xjenza limitata. U meta għatlek l-ewwel man-made, illa lix l-evoluzzjoni hija man-made, ovvjament ix-xjenza, ir-reliġjoni, t-teknoloġija, kull xjenza li teżisti ġew barra mid-dinja tagħna. Għaddewhom lin-nies sewwa elu f'ta' snin. Ma nisprovi tagħha x'veru. Żgur li jgħu provi. Xi provi hemm. Mur il-British Museum sewwa hemm testi cuneiform texts. Cuneiform text fuq it-tavli Sumeri, fuq Erik von Däniken, Zakkarja Siċin, hemm ħafna affarijiet. Issa dawn it-testi sewwa ma naħsibx li raw xi dokumentarju fuq id-Discovery Channel 6,000 sena ilu. Fejn kienu jagħmlu mhux healings kienu jagħmlu tagħlek jgħidulhom extrater għax dawn huma highly evolved beings. Għaliex m'għandix fiduċja fil-bniedem aħna għaliex għandna. Ilha x'is-sistema lilna għamiet. Għalfej għandna bżonn ġibnihom l-extraterrestri il-bniedem ma għandna. Lura waqt sfera prost hemmhekk lil Gilbert Scavone u issa wasalna wkoll għall-intervista mal-medium Natal Vella. Intervista.
lura waqt sfera u peress li qed nitkellmu dwar il-paranormal u biex nitlu aktar bekk fl-ispirtu ta' dan is-suġġett, illum sa nintervistaw medium. Nilqal Natal Vella. Nsellimlek, grazzi tal-li student of il-program tijak. Grazzi li l-ekwa li naqat maħna, Natal. Natal, xinu għezzat il-xol tal-medium? Xie għam il-medium? Il-medium għandu xol, il-medium għandu missjoni. Issa, il-lum għaw ħafna jeddu li juma mediums, ma ħafna minnom jamlu dan il-xol għal-flus. U dawk għet jamlu ħafna ħsara lil dan il-sujġett. Illum kulħat huwa psychic, kulħat huwa medium, kulħat huwa l-flus, kulħat jgħidu li m'għandek il-mamul u għandek hekk dawk m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' dak li għedna mal-jien. Jien ninvestiga dawn l-affarijiet b'mod xjentifiku, tajtek il-karta ma' minn ma' xjenzati kbar li kelli kuntatti magħhom. U illum qed toħroġ iktar fiċċa li x-xjenza qed issib iktar provi milli kellha għad qabel peress li hawn teknikajiet moderni. U żmien qed jinbidel u l-affarijiet ħeġin iktar ċari. Natal, peress li llum qed ngħixu f'dinja aktar globalizzata u teknoloġika. Għalikom bħala mediums, tħossu li hija ta' żvantaġġ biex toħolqu aktar evidenza għax-xogħol tagħkom? Le, li jiġri dejjem fid-dinja meta jkun hemm xi ħadd ġenwin, imbagħad ikun hemm għaxra mhux ġenwini, jagħmlu ħsara dak li hu ġenwin. Għax huma jeqdew b'dak l-oġġett biex jaqalgħu l-flus u biex iweġġgħu n-nies. U dawk qed jagħmlu ħafna ħsara lilna. X'aħna l-interess tagħna huwa li nuru li dawk li tilfu xi ħadd xi darba jridu jintaqgħu miegħu. Jiġifieri dak huwa l-interess tagħna biex bniedem ikollu l-ħob li jekk tilef illum mozzija t-tifel innanna daw xi darba se jerġgħu jintaqgħu magħhom. Rejoni f'dinja oħra ħjar minn din. Illejla waqt sfer nitkellmu dwar il-paranormal. X'tifhem bil-kelma paranormal? Paranormal ma jeżistix. Il-bnina m'għandu dawk il-ħames sensi, jara, jisma, jxom, ecc. Biex jużhom fuq din il-pjaneta. Issa, met inti il-ħames sensi ma jaqbduhomx ċertu affarijiet. Pereżempju, inti ktaras li jdek ma tara xejn. Ma kiġib mikroskopju tara mimlija mikrobi. Dak huwa l-medium makroskopiku biex jorik il-medium. Biex jorik. Issa, ma jfissirx li xi ħaġa paranormali għax inti għajnek ma jarawiex. Għad il-kelma paranormal ma tantx naqbel maħajjena, fis-sens ma xejn paranormal, kollox huwa normal. Però għaliex ċertu nies jaraw affarijiet li huma jiswhom bħala paranormali iżda oħrajn ma jarawhomx? Fis-sens dak jew titwieled bih, jew għal ċertu nies jiżviluppahom wara ċertu dan huma ftit, era ma taħsibx li ħafna. Fil-fatt il-bniedem kulħadd għandu sensittività tiegħu, imma ma nagħtux każha u ma nitrenjawhiex. Pereżempju inti kultant intaqa' ma' bniedem jiġi jifraħ bik. U xi ħaġa ġo fik tħossok dan huwa mhux ġenwin dan il-nida, qed jifraħ fija jew x'għandu bżonn xi ħaġa jew ħaġa. Jiġifieri dak huma s-sensi tagħna li ma nitrenjawhomx imma bi żmien qed jibdew jindunaw daw l-affarijiet in-nies. Din il-ġimgħa wkoll kellna ċans niltaqgħu u rejtni sensi la ta' ritratt interessanti ferm. Fejn inti ma ħadx ritratt sempliċement biex tuħu ritratt tal-gost, iżda ħadd ritratt bis-skop. Tista' forsi telabora aktar fuq dawn ir-ritratti? Mela le, efhimni. Qed narawhom ukoll fid-direzzjoni. Jiena qiegħed ninvestiga dan il-fenomenu ħafna żmien. Issa jiena kien iġi ngħid lilek, jiena qed nara spirtu hemmhekk. U inti tgħid li tista' temmenni u tista' ma nemmenniex. Issa jiena għamilt riċerka kbira u qed nuża metodi xjentifiċi bil-mod kif naf jien u bċertu għajnunet ukoll biex dak li nara jien kapaċi nġibu fir-ritratti. Issa dawk ir-ritratti li qed tara hemmhekk ma kienx faċli biex ġibtu għax fil-bidu ma bdewx jiġuni ċari waqqas illum nixtieq dejjem nagħmilhom aħjar. Issa jkun hemm ċertu nies Natal li huma xettiċi jgħidu lek ma dak ir-ritratt jista' jkun qed itjatt. Inti x'sa tgħidilhom? Ara. Li bniedem ikun xettiku, sinjal li kun intelligenti. Ma li kun debunker, hemmhekk ma naqbilx ma'. X'i tfisser debunker? Debunker jiġifieri jkun programmat dan li jekk iġibru l-verità quddiemu biex jiġħadha xorta. Issa jiena kull ma nista' ngħidilhom huwa li għandi l-oriġinali tagħhom dawk u jekk xi ħadd jippruvali li huma editjati jew imbabsim xi mod jillest li nirdupjalu l-flus imma mhux għal xejn. Jien nagħmilu pereżempju 20,000 euro u jagħmel li 10. Jekk isib wieħed minnhom huwa editjat b'xi mod jew ġibt xi ħadd ħadd ir-ritratt tiegħu jew ħaġa jew oħra. Qed naraw ukoll diversi ritratti. Natal,
daw ħafna minnhom fejn huma meħudin, jew postijiet differenti huma meħudin ritratti. Da jiena kapaċi naqbadhom kollhom kien. Jiġifieri efhimni, jekk ikun earthbound għax dan suġġett vast ħafna, ma jaħna prova biex jifhimni l-poplu in ġenerali, ma nistax nitkellem tqila hawnhekk. Skont ma mejja. Jiena kapaċi naqbadhom kollhom kien, pereżempju minnhom ikunu ġi solari ori. Imma jien kapaċi naqbadhom kollhom kien qed noħloq metodi li jiena nkun fejn ikun. Nidħol f'dimensjoni oħra u naqbadhom minn hemmhekk. Mhux faċli li jifhmu għan-nies nifhmu għax hawn min imur il-ċimiteri u min imur hemm. Inti tmur ġo f'ċertu postijiet għax ikun hemm earthbound spirits jgħidu u aħlin hemm. Hemmhekk ħa taqbad dik it-tip, imma mbagħad hemm tipi oħra tista' taqbadhom. Meta tgħid taqbad l-ispirti inti, dan id-don tul id-bih jew kellha biżmien trenjajt, trenjajt forsi biex issirek. Kulħadd jitwered bih, fil-fatt it-tfal. Għandhom tendenza li jaraw, ma mbagħad wara ċertu żmien jitilfu għadik għax inti ma tibqax titrenja. Ħadda bħal meta bniedem ikun għami, jitwelet għami, jkollu sens ta' xam iktar għax ikollu juża lilu. Issa għaw ċertu nies li jkunu sensittivi iktar minn oħrajn. Naħseb kulħadd kellu xi ħaġa paranormal. Pereżempju, ħafna nies li tilfu xi ħadd li kien għażiż għalihom. Kemm il-darba jkunu ħolmu bih, jew jaraw ħietħa, jew jaraw ħaġa oħra, ġifieri kulħadd f'Malta u fid-dinja kollha kellu esperjenza fil-ħajja tiegħu ta' xi ħaġa paranormal. U forsi hawn min jibża jgħid, hawn min jaċċetta, hawn min jgħid għax hekk u għax il-moħħ jew ħaġa oħra. Bħala postijiet fejn taqbad l-ispirti, hemm xi postijiet partikolari, eżempju ħafna jgħidu li jekk hu post li jkun sar xi deliet fih, forsi jkun aktar suċċettibbli dal-post biex jidru l-ispirti fih għax ir-ruħ tkun għadha ma strieħatx. Jum kella l-ispirti tista' taqbadhom f'kwalunkwe post. Ara, meta jmut il-bniedem jibqa' l-istess skalatru, ara ma jaħsbux li bniedem se jmut u jinbidel. Issa, immaġina bniedem qatluh u minn qatlu ma nqabadx. Issa dal-bniedem ikun il-ġustizzja. Issa kieku nkun jien inħallih u nitlaq u ħaddieħor ikun il-ġustizzja biex juri li hu ġi maqtul. Qed tifhem, allura jipprova jibqa' hawnhekk, jipprova jikkomunika, jipprova jara sakemm isir ġustizzja mbagħad hemmhekk jistrieħ. Hemm ħafna modi għaliex bniedem jeħel hawnhekk. Jew ikellha kuran xi wieħed ikun għamel dnub u jaħseb li Alla se jiġġudikah jew li se jagħmellu xi ħaġa, kif jara dak it-tanel tad-dawl, jirrifjutaħ u jitlaqlu, jibqgħu weħħelgħu ġod djar. Issa qabel kienu jaraw ħafna n-nies għax din importanti. Flantik kienu jgħidu ħafna n-nanna ratek, u mbagħad kienu jgħidu l biex jisurqulhom il-post u biex ħaġa oħra jew allura konna mġien hemm dawn. Kienu jaraw ħafna għal-mod sempliċi, qabel ma tantx kien hawn dawl fit-toroq, u d-dawl li tellef ħafna l-vibrazzjoni ta' dawl l-ispirti biex jidru. Illum fejn kull fejn tmur tmur l-imdina, tmur il-busket, tmur l-hemm, hemm ħafna dawl, allura huwa diffiċli għalihom biex jidru għax id-dawl jirrifletti fuqhom jagħmilhom impossibbli biex jidru, fim? Naf ukoll li għandek paġna tal-paranormal hekk se jiżball Natal fuq Facebook. Għaliex ħassejt li għandek tagħmel paġna wkoll fuq Facebook dwar dan is-suġġett? Ifhem, f'Malta forsi jidher da xejn kontroversjali dan is-suġġett, imma barra minn Malta hemm ħafna nies li huma intisi f'dan is-suġġett u jeħtuh bis-serjetà. Jiena kieku ma kellix il-profi veru, ma kontx nissogra nagħmel għall-paġna. Għax inkun isni qed nagħmel xi ħaġa biex nitħaq bija nnifsi l-ewwel ħaġa u naħles żmien tiegħi u ta' ħadd ieħor. Fimt jiena niggarantilhom li dak kull ritlat li nifhmuha kollha tiegħi noħodhom jien u mhux imbabsin. Issa l-għan tiegħi huwa biex nuri l-ewwel waħda li meta l-bniedem imut ma jispiċċax jeżisti, jiġifieri min jaħseb li ħaj mut u li ħaj jispiċċa jeżisti se jsib sorpriża hemmhekk għax mhux se jnexxielu għax ħajbqa' jeżisti. Biex nies ma jagħmlux suwiċidi minħabba li jkollhom problemi. Fimt? Il-problemi jippruvu jiżolvuhom hawn, għandhom isibu l-għajnuna minn ħadd ieħor, għandhom bżonn minn iħobbhom, għax hemmhekk jista' jkollhom il-problemi wkoll. Għandek modi oħrajn, nies li daħlu f'rashom li għamlu xi ħaġa ħażina u kun għamlu xi xuxata. Jiġifieri u l-iktar ħaġa importanti li minn telef xi ħadd għażiż għalih. Niggarantilu jien, niggarantilu 100% li ħajn taqa' miegħu meta tiġi sija tiegħu. Natal, l-aħħar domanda għax taqt iskedinna l-ħin, il-Ouija board. Il-Ouija board għalik, xi tfisser? Il-Ouija board beżżani fis-sens għax hija perikoluża ħafna. Inti qed tiftaħ bieb u ma tafx minn dieħel. Issa,
dana l-ispirti earthbound jaraw two dimension, jaraw kċat lilek, u ma jaraw kċar. Issa, daw ikunu f-post, f-konfuzjoni. Issa, daw jaraw minisibu, sal-wiġ aborti jaw mezz kif huma jabdu miegħek. Issa, daw ikunu jafu kamandek żmien xin il-mara tiegħek x'ismek għax kapaċi jaraw lek moħħok. Inti jikkonvinċuk b'dak l-affarijiet, għalhekk inti jismek Kevin, il-laħwa kemm jaf. Inti tala żmienek hemm. Imbagħad saħħar jgħidlek inti tliet xhur ħadd mod b'aksident karozza u inti kisrek u tispiċċa inti psikjatri jgħidlek jien ix-xitan. Issa daw speċjalment it-tfal u hekk ma jkunux magħhom miftuħ, jispiċċaw f'konfużjoni, imbagħad imorru għand il-qassis biex jgħinu, imbagħad imorru għand il-psikjatri jispiċċaw ħażin u morhom kollu. Jien nirrikkomanda li dik il-Luigi Board ħadd m'għandu jħares liha. Għax tagħmel ħafna ħsara. Inti issa qed tmur f'post tal-kriminali qed tħobar il minn għandhom. Inti wkoll kellek l-opportunità li tara numru ta' nies jagħmlu l-Ouija board. X'kienet kif tiddeskrivi l-esperjenza, x'ħassejt? Jiena peress li kont ninvestiga kien hemm bnejn tajbin, jiġifieri kienu tajbin fuqha. U kif kienu jagħmluha dal-Ouija board, l-ispirti li kienu jiġu ħallif ikellmuni ħażin. U joffendun u jgħidu li tindaħal xi ħaġa oħra f'affarijiet. Hemm fehma jiena xorta qorejthom li nħobbhom, eċetera, u spiċċajt forsi minn tmien jagħmel erba' rnexxieli nikkonvinċihom biex ibidlu r-rotta tagħhom. Tliet tal-oħra baqgħu hemm għax il-bniedem l-istess qed ngħidlek l-istess karattru mhux kapaċi tikkonvinċ, anke meta inti hekk ħadd mur tagħmel tip ta' eżorġismu. Huwa importanti li l-ispirtu li jkun hemm iġibru rispett għax hekk toqgħod tgħidlu mur fl-indannazzjoni tal-infern ġej iktar ħajrvilla, iktar se jirvilla, iktar se jagħmel ħsara. Inti trid tipprova tfihem li hu hemm post aħjar għalih. Ixbil l-ispirt tal-Ouija board kunu spirti ħżiena xi għadha? Mhux bil-fors. Imma inti m'għandekx m'intix tara minn hemm jista' jkun giddieb, jista' jgħidlek jien missierek, jien it-tziju, jien innannu. Fint u ma jkun veru xejju. Jiġifieri hemm periklu kbir sa dak li jkun jgħidlu jien innannu. Jgħidlu tiftakar ommu kien jisu mater ċikka u ħok jismu hekk u inti l-persuna kien tlaħwa missieri dan. Jaf ma jkunu xej. U jkun qed tikbar ir-reżjena u tista' tispiċċa ħażin ħafna għax imbagħad tibda tiddependi fuqha. Fint kull darba ħammur nara xejn innannu ħammur u perikoluża ħafna. Imma allura min ikun qed ikellmek jekk ma jkunx vera nannu jew jien naf ommok jew missier qed ikellmuk, min ikun qed ikellmek? Ikun qed ikellmek spirtu li jgħidu l-World Band, ikun waħħal hawnhekk. Jew spirtu mid-Dark Rams li jkunu spirti ngħidulhom x'jaten jew ħżiena ngħidulhom li trid. Li l-bniedem ikunu jriduh kif jgħiduha ma jixtequlux ġid, ikunu rridu jagħmlu l-ħsara. Natal Vella, grazzi ħafna li wkoll ngħad magħna waqt program Sfera. Dan ingrazzjak Kevin u jekk nispera mhux l-ewwel darba li niġi fil-programm imballa, għax dan il-pajjiż irridu noqogħdu attenti li nagħtu spazju li kulħadd sakemm dak li jkun ma jagħmel ħsara lil ħadd ieħor. Għax kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu. Min ixtieq jara xi ritratti jew xi videos paranormali jista' wkoll jidħol fil-paġna ta' Natal li hija Paranormal Malta. Mela, morru għal ftit riklami nkomplu bid-diskussjoni fl-istudio. Sfera fadlina madwar 15 minuta fil-kumpanija ta' xin u nkomplu fil-aħħar parti wkoll nitkellmu dwar il-paranormal. U xtaqt indaħħal il-Kevin. Kevin, lej l-aħħar ta' diskussjoni tkellimna dwar l-erwieħ, però wkoll tkellimna dwar il-ħolm. Għalik, xi fisser il-ħolm? Il-ħolm kif diġà spjega Arġa fakkarni Bernard. Jista' jkun ħafna affarijiet, jista' jkun ukoll xi stampa mentali li tibqa' maħla ma' moħħok, jista' jkun affarijiet li aħna qed insejħulhom paranormali. Ovvjament dan li huwa affarijiet eżoteriċi ma tistax tispjegom qegħdin hemm ma kif diġà ma tistax tispjegom. Jekk inti tkun tittepja fil-paranormal, tista' tispjegom, imma meta tiġi tapproċċar xi ħadd biex tispjegahomlu, ma jista' jemmnek. Sewa, ġifiri, ifem, fil-ħol minn ix espert. Ma tantx nista' nikkummenta, ġifiri, imma hemm xi affarijiet xi punti li qajjimna madwar id-diskussjoni. Eżempju, meta semmi l-erwieħ jien naf entitajiet jeżistu ġodjar antiki jew moderni, l-erwieħ qegħdin kull imkien anke hawn ġew. Qegħdin hawnhekk, sewa. Għax hawn min jgħidlek meta f'dar eżempju jkun miċċa ħadd, tkun aktar suscettibbli leader l-ispirtu tagħha jew tiegħu. Ovvjament ikun hemm preżenzi żjed qawwija. Imma dak huwa
dak huwa spiritu free soul jista' jmur fejn irid. Jekk eżempju dan l-ispirtu miet b'inċident, mhix ngħidu hekk, inna fjew għal daqqa ta' karozza u miet, hekk sadin li ġifieri, dan jibqa' jħonti għall-istess post, aqas ikun jaf miet ġda, min għalih li għadu ħaj. Tajjeb u jibqa' eżempju hemm diversi films. Għax il-films għalkemm ngħidulhom Amerikanata di da kollu ġifieri gedeb. Il-film si għal-mux kultant, eżempju, M. The Sixth Sense, M. The Others, ta' Nicole Kidman u għek. Fejn qed jgħidu The Others, imma The Others ikunu nies ta' demm u l-ħam. U dawn in-nies li kienu mietu għadhom jeħħontjaw l-istess post u minn għalihom li nies daħlulhom ġodarhom u qasbis jindunaw li huma mejtin, fl-aħħar tal-film jindunaw li huma mejtin. Li huma l-ispirt li huma The Others. Qed tifhem. Imma nixxert werwieħ jitrattaw ktajjeb u mbagħad erwieħ li jagħmlek tibsin fir-roti. Alright, nistoqsija tajba. Issa meta inti qed tidħol fl-isfera tal-mewt, sewax ovvjament wara l-mewt se noħorġu mill-ġisem aħna. Ir-ruħ li tagħti dik l-enerġija lill-ġisem biex jiċċaqlaq se tieħu il-konxju magħha. Sewa, issa inti minn int xi tħobb inna fl-emozzjonijiet, il-passjonijiet, il-memwari, dik se toħodha miegħek. Għalhekk l-ewwel qajjim dak il-punt ta' transgender sewwa, issa inti l-konxju se tieħdu miegħek għalhekk teżisti din l-evoluzzjoni ta' inkarnazzjoni ħajja wara l-oħra, era lix 70,000 sen ilu dawk in-nies li morru naraw il-mużewijiet dak konna aħna. F'inkarnazzjoni f'ġisem mod ieħor. Sewwa, viżaġġ mod ieħor. Kollox differenti, imma dak aħna konna stajna wkoll inkarnajna fi pjaneti oħra. Illa li x'aħna free soul. Tajjeb, issa. Kont qed inkellmek fuq għax daqbes lemmolaw. Ċertu spirti? Eħe, issa, mela ċert għax li jkunu ħżiena jew tajbin, għax inti tieħu l-konxju tiegħek jekk inti bniedem negattiv. Sewwa, il-konxju li ħadd miegħek se jibqa' negattiv. Allura inti tingħata dik it-tieni dik iċ-ċans biex tarġa' tinkarna f'ġisem biex tirranġa l-iżball li għamel fi previous life. Jekk inti ser tibqa' ma titgħallimx, ser tarġa' taqa' repeater da' isek qed tagħmel sena skolastika. Jekk m'intix se titgħallem it-tagħlima li tagħtek din l-enerġija li aħna nsejħula Alla, sewwa, jiġifieri din enerġija. Meta tajt Alla, dak li qiegħed hemm fuq lill-Knisja qaltilna qiegħed hemm fuq. Biddaqna da raġel xieħ, ħares lejk il-ħin kollu, di mhix veru. Da mhix veru, dawn huma affarijiet biex ibeżżaw in-nies bħal di fear of God. Di mhix fear of God, jiena nħobbu l-Alla. U meta ngħidu l-Alla mhix għax huwa bniedem dan, di mhux entità se tkellimha jew hekk, inti tkellimha mhux b'mod verbali, itkellimha b'mod spiritwali il għaliex din l-enerġija qiegħda kullimkien. Eżempju, kulħadd huwa spark of God, kulħadd. Jekk taqgħod kollox f'daqqa dak huwa Alla. Issa. Għalhekk l-ewwel fil-ewwel parti tal-programm jiena għadt illi s-sistema, s-sistematna, programmatna biex naħsbu kif tridna hi. Tajjeb, ovvjament il-moħħ jekk inti titfa' bniedem ġo ħabs u jagħmillek 50 sena hemm ġew. Da se jissistema ruħha se jipprogramma ruħu hemm ġew. Wans li toħorġu minn hemm ġo ħajara kollox stramda, anzi preferi jerġa' jidħol hemm ġew. Il-bniedem il-moħħ qed jiffunzjona. Allura s-sistema x'għamlet? Kienet wise is-sistema. Dawk li jivvintaw l-awtoritajiet li jivvintaw dawk li jġbru l-isplak mhux is-sata. Issa qegħdin hemm, imma di bdiet minn mijiet ta' eluf ta' snin. Li x'jekk aħna qed nitkellmu mingħat skolastiku history u prehistoria, ġifieri meta tiġi fil-prehistoria, nies kien hemm jiktbu, jaqraw, fis-sensu kienu jibnu affarijiet kolossali qed għandna l-monumenti bħal tempji bħal piramidi u affarijiet li qed hemm ġol-baħar sewwa illi kienu ta' żmien Atlantis ta' żmien Lemurja daw li l-università għajdu mhumiex veru għax m'hawnx provi. M'hawnx provi għax ma jridux. Għax ma jridux jinfetħu. Għax inti l-moħħ mhix kollox. Il-moħħ huwa kif diġa qed limitat. Għalhekk aħna qegħdin ngħixu ġo illużjoni għax din mhijiex il-ħajja veru. Il-ħajja veru meta toħroġ, ruħek toħroġ minn ġo ġismek, inti tħares lej ġismek wans li tiġi spirtu, ma tajtara dak mixin, dik kienet lipsa. Allora persuni bħal Anton. Li jiena lbist biex nesperjenza din il-ħajja. Issa wara ħani nata fi żmien 20 sena nerġa' nagħta esperjenza oħra u tinsa kollox. Wans li inti, sorry ta' interrompitek, wans li tiħarnessja meditative states u hekk, inti tkun tista'
taċċessa memorja li kellek f'ħajjiet preċedenti. Allura, persuni bħal Anton li jibżgħu mill-mewt. Anton Grasso. Okej. Kif ma m'għandekx għalfejn tibżgħu, ovvjament tibżgħu. Da kulħadd jibżgħu, imma as such dik hija crossing over, issek tiela min jeru għandna li jertu. Il-ħajja dik hija cycle. Il-ħajja jiġifieri meta tagħmel evoluzzjoni minn mewt għal in-between lives, mela inti qed tieħu break. Se tara video, ħanajdlu jek tara video ta' ħajtek kollha. U l-ħsara li għamilt in-nies u n-negattività li proġettajt fil-ħajja se tħossha int u dak li qed tħoss. Qed titik tal-ima, terġax tagħmlu fil-ħajja li ġej, jitfawlek velu sewwa quddiem għajnejk meta terġa' jasallek iż-żmien biex terġa' tinkarna u terġa' tingħata esperjenza oħra fil-ġisem. Biex inti tara tarġax tagħmel tajjeb tingħata xi ċans biex tagħmel progress. Issa jekk inti tagħmel il-progress se tassendi. Issa din l-evoluzzjoni li kellna hija 77,670 sena. Jiġifieri f'25 December 2012 kienet ix-shift. Forsi naf astronomu jaf x'inhu jgħid, jaf x'jiena ngħid. Id-dinja s-sistema solari kollha. Il-Majans jgħidulu dark rift dak li hemm dak isu jinnaf hemm line fil-galassja sewwa. U s-sistema solari biex nispjegaha b'mod sempliċi ħafna torbita mal-galassja hekk sewwa, tgħaddi mid-dark rift, taqbżu ġifieri dan il-line u titla' taqbeż id-dark rift terġa' tinżel, issa meta tagħmel din l-evoluzzjoni minn hawn u terġa' tinżel. Dik hija 25,000 years. Meta terġa' tinżel ta' 25,000 years oħra. Mela s-cycle huwa 25,000 sena, daqsxejn iżjed, għal tliet darbiet. Issa għamilna dak is-cycle kollu u fi 21 December 2012 għalaqna s-cycle. Din hija l-aħħar ħajja fit-third dimension. Din hija l-aħħar ħajja. Għalek naqax daqt nagħlu dan. Gilbert? Le, li tinsaqsi huwa suġġett tal-ħolm jiena li pereżempju tidillek nanna jew nanna whatever ta' jew li kun qed jitħaqlek jew kellha jkun qed jikbi ikun jitik dak il-messaġġ li inti stess tibda tgħid imbagħad kif tqum x'inhu jipprova jgħidli qed narah jitħaq qed narah bl-abjad qed narah bl-iswed qed narah jikbi x'i rid jgħidlek eżatt darba jew kontinwament. Le ġieli tkun kontinwata tkun ħafna iktar minn darba ġifieri tifhem. Jiena ma nistax ngħid eżattament x'itkun, però ħafna drabi l-moħħ psikoloġikament matul il-lejl ikun irid jintegra il-ħolm huwa l-integrazzjoni tal-konflitti u l-unfinished business tagħna. Jiġifieri issa allura jien nista' nkun qed noħlom ċert affarijiet ripetutivament, alright, għaliex huma affarijiet li jiena inrid nirriżolvi. Jista' jkun ma jkollhom xejn, ma jkollhom l-ebda dimensjoni paranormali fihom. Jiġifieri jista' jkun li jiena qed noħlhom b'xi ħadd li jiġi minni mejjet li m'għandax taqsam xejn ma' esperjenza spiritwali, eċċetera. Jista' jkun li jkollax taqsam. Imma jiena x'nista' nagħmel? Jekk jiena nemmen u ngħid talba l-persuna. Alright, jiena hemmhekk qed tagħmel xi smutja. Imma ma rridx noqgħod qisu niffissa fuq dak li qed jiġri matul il-ħolm. L-iżjed li nista' nara xi trends fil-ħolm tiegħi u nara hemm xi issues fil-ħajja tiegħi li qegħdin speċi li huma issues li jiena nrid nirriżolvi. Imma bażikament il-ħolm mhix xi ħaġa ta' twerwir anke jekk noħlom bil-biża, dak għax il-moħħ tiegħi qiegħed jaħdem fuq ċert affarijiet. Hemm esperjenza oħra tal-ħolm li ma jkollix dawn l-intriċċi għandu iktar konflitti jekk jiena rieqed skomdi u kultant jiġrilna pereżempju nkunu riqdin fis-sajf bit-tieqa miftuħa jkun Settembru u mbagħad tagħmel xi maltempata. Forsi nibdew noħolmu li qbadna x'imkien barra fil-ravi għax ikun il-ħaġa ta' barra qed teffettwana wkoll fl-iskumdi ta' ġisimna bħal meta jdoq l-iżveljarin, forsi nibda nimmaġina li qed iddoq il-qampina tal-bib ta' barra. Dak huma effetti oħra illi għax aħna ma nkunux totalment out of conscious waqt l-irqad. Jiġifieri ma nistgħux niddefinixxu kollox bħala paranormal jew bħala li ġej minn dimensjoni oħra. Antwan, nagħlqu bik għax fadlina bis minuta. Ma nqisux xejn imma
fil-qasam tal-paranormali, ġifiri, hija xi ħaġa komuni ħafna li jkun hemm ċerta affinità ma' bniedem, bniedem li tkun tħobb. U bniedem li titlef, bniedem mhux ħatara iżjed, ma jgħidlek saħħa. Ma jistax jgħidlek saħħa, moħħok. Jibqa' jridu lura. Allura fil-ħolm isib dak il-lok fejn jista' jimraħ il-moħħ u jiġi lura, jiġi lura mhux il-preżenza reali tiegħu. Ma ħaġa komuni li titlef li ċaħat tal-qalbek, pereżempju jien ma noħlomx missieri. Qatt ma noħlom missieri. Ma jekk hemm persuna li verament nixtieq nara, nixtieq nerġa' niltaqa' magħha, ma missieri li tliftu meta kelli 8 snin, li ilu mejt iżjed milli dam ħaj, għax ilu mejt 52 sena u għax 49 sena, kull madam miżewġ l-ommi 9 snin biss, u tliftu da. Meta għaskont għad niskoprejtu xi ġifieri, fint? Għandi kodba tiegħi jien jiġifieri il-parti ta' missier. Noqtola, neħħija, fimti ġifiri, għax ma m'għandix, ma nafx ġifiri, ma nafx. Għandi għedija ta' missieri kelli 8 snin meta mit, ma l-lu għandi 60 sena, ġifiri qed insemmi 52 sena ilu, skorruti, ma noħlomx bih, imma l-affinità nħossa. Xorta, imma mhux ħanersaq lej sejans jew lejn u jiġa bord ġifiri. Le, ma qasti tħolli minn ras, inħobbu jibqa' l-idolu ta' ħajti imma le. I mean, daw is-suġġetti ta' li tesponi lil kien nifsek għad-dinja spirituali le. Hemmhekk hemm dinja u hekk hawn dinja, il-kuntatt jista' jibqa' permezz tat-talb, permezz tal-ħsieb, permezz tal-ħolm, ma mhux aktar. Grazzi ħafna l-Żaża u l-esperti li kienu magħna l-lejla. Sfortunatament skada l-ħin, suġġett kumpless, suġġett vast li programmu jed bla dubju mhux biżejjed biex tiddiskutih. Biex ukoll nirgrazzja lilkom telespettaturi li kontu magħna l-lejla, fakrukom ukoll biex għada tappoġġjaw il-Ġalluka Bezzina fil-finali tal-Eurovision u t-tim tal-programm Sfera jawguralu ukoll biex immur tajjeb għada jkollu ukoll performance tajba. Awguri ġifieri lil Ġanluka Bezzina. Ringrazzja wkoll lil Wilfred u lil Ġodejon li assistewna l-lejla. Aħna ltaqgħu magħkom bħallum ġimgħa. Tislieth.